persona sinonimu ma' negozju f'Malta u dall-aħħar ġi maħtur chairman tal-Air Malta. Fil-studio magħna Louis Farrugia. Sajd ta' Triq Zakarija il-Belvalletta jixtru kull tip ta' deħ, kull tip ta' fidda, kif ukoll ma' pep veduti jew kartolini oriġinali ta' Malta, medalji tal-gwerra, il-flus karti ta' Malta u ta' barra kollha li m'għadhomx jintużaw, muniti jew ingotti ta' deħ u fidda kollha. Biex tmorru għand sajt, itlu mas-sit tat-teatru fid-daħla tal-Belvalletta. Duru fuq l-ewwel lemin u mbagħad duru fuq l-ewwel xelluka l-ġotriq Zakkarija. Fejn il-ħanut ta' sajt taraw it-tabella Sajd We Buy Gold. Iċ-ċensiment tal-popolazzjoni u id-djar se jsir bejn is-7 ta' Novembru u l-4 ta' Diċembru ta' din is-sena. Give yourself a break this Sunday and treat yourself to a 5-star lavish Sunday buffet lunch at the Palace in Slema. For just €25 per person, including free parking. For reservations, please call the Palace on 21-333-444. The Palace. Genuine hospitality, true quality. Fittex fejn tipparkja biex tagħmel qadi tiegħek ġewwa l-Belt? Is-soluzzjoni hija MCP Car Park ta' Floriana, fejn qed joffri rati vantaġġużi dawk ta' 0 euro u 50 ċentesmu għal satejn u 3 euro għal 3 sigħat. Mela pparkja l-karozza tiegħek ġewwa l-aħjar parkeġġ viċin il-Belt, MCP Car Park. Sajd ta' Triq Zakkarija il-Belvalletta jixtru kull tip ta' deħ, kull tip ta' fidda, kif ukoll ma' pep veduti jew kartolini oriġinali ta' Malta, medalji tal-gwerra, il-flus karti ta' Malta u ta' barra kollha li m'għadhomx jintużaw, muniti jew ingotti ta' deħ u fidda kollha. Biex tmorru għand sajt, itlu mas-sit tat-teatru fid-daħla tal-Belvalletta. Duru fuq l-ewwel lemin u mbagħad duru fuq l-ewwel xelluka l-ġotriq Zakkarija. Fejn il-ħanut ta' sajt taraw it-tabella Sajd We Buy Gold. Louis Farrugia, ningrazzjak tal ġejt reporter. Grazie. Ħafna nies jgħidu lek naħseb x'mort tagħmel taċċetta li ssir chairman tal-Air Malta. Ma nistax inqabbel vapur li qed jegħreq, ma l-Air Malta forsi tista' tqabbelha għall-inqas dik kienet il-perception. Mistoqsija qasira, risposta qasira. Għalfej għażilt li tidħol f'xi ħaġa bħal din? Immaġina li aċċettajt dak il-ħin għax ħassejt li forsi nista' ngħin l-esperjenza tiegħi fil-corporate governance għandi diversi karri li l-gelli. U kif jaf kulħadd jiena dal-aħħar m'għadniex CEO full time ma' Group Farsons imma issa Sir Chairman, għal forsi kien dak il-ħin liberu. Naturalment kont chairman tal-MTA u m'għadniex, ġifieri ovvjament ix-xogħol ta' Malta qed tirreplace dak ix-xogħol. Il-progress tar-riformi li jsiru li għandhom isiru fl-Air Malta jidru li mhumiex maġlin daqskemm jixtiequ ċerti nies. Ċerti nies oħra kważi forsi jgħidu aħjar ma jsirux riformi. Li jisu hemm konsensus hija li jekk ma ssir xi ħaġa l-Air Malta
iktar se titlef u iktar se nitlefu aħna. Li reformi huma mhux maġlin daqs kemm nixtiequ, kif tirrispondi għalija? L-ewwel ħaġa naqbel miegħek li biċċa kbira tan-nies jixtiequ li jirriformi jsiru. Ngħidlek anki il-ħaddiema stess, il-ħaddiema, il-klijenti, il-poplu, il-gvern, l-oppożizzjoni, naħseb hemm konsensus li għandu jisir riformi. Hemm Malta hija ditta kommerċjali qed tikkompeti kuljum ma' ditti oħra li jiġu qed jopera fis-settur privat u il-formula hija sempliċi, irridu il-revenue tagħna rrid ikun iktar mill-spejjeż tagħna. U palissa din mhijiex is-sitwazzjoni. Mela, is-soluzzjoni hi li aħna nsibu mezz kif ħantellgħu ir-revenue u ħannaqsu l-spejjeż. Iġi, żgur li hija maġla. Però fl-istess ħin għandek ħafna fatturi qed jaħmu. M'għandekx biss il-unions, għandek il-banek, għandek l-EU, għandek il-gvern, għandek il-klijenti. Ġifieri għandek ħafna forces at work li inti titratta magħhom u waqt u kif sembidlu, kif sembidlu din il-kumpanija ġifieri. Hemm ħafna efforts għaddejjin. Hemm ħafna ħanidu hekk meta nħarsu lura u ngħidu ta' minn kien it-tort tal-Air Malta, kieku din hija storja li tinkiteb u ma tispiċċa qatt ta' minn it-tort tal-Air Malta. Ma ċertament kienet inqas azzjoni tal-gvern li rispondi għar-realtajiet li kienu qed jiġru jew inkella li ma fetaħx ajnej għal ċerti affarijiet. Illum il-gvern li wasal biex jaċċetta anke minħabba l-fatt li hemm l-Ewropa li hu u hemm dil-teddida li aħna ma nistgħux ninjoraw. Il-gvern kemm mhux jew ħanpoġġiha iktar mod diplomatiku, kemm qed iħalluk jew iħalluk flimkien man-nies l-oħra l-konsulent Ingliżi taħdem fil-libertà mingħajr l-intħil ħanidu hekk famuż l-intħil politiku. Il-gvern huwa x-xeħolda prinċipali u ovvjament irridu nkunu in-constant touch mal-ħsibi tiegħu. L-ewwel ħaġa irridu nkellmuhom fuq il-fondi. Kif il-gvern ħaj malli konna li ju approval, ħajolli xa kapital kumpanija fuq ċertu bazi. Irridu nitkellmu mal-gvern fuq għax il-formula li għat niprofaw nsibu u għalli u skont anki prattiċi tal-EU, irridu nsibu zida fil-share capital, nirramlu zida fil-share u fl-istess ħin, nużaw anki il-rizorsi ta' Malta. Dan il-formula irridu naħmu naħmu għom mal-gvern, ġifiri nkellmu kompletament mal-gvern. Il-gvern interessat fuq negozjati li qed isiru mal-unions. Ġifiri, il-gvern bil-forsi rridu aħna nżommu l-aġġornaw, però id-deċiżjonijiet kommerċjali huma tagħna. Jiġifieri x'prodott ħajkonna, x'revenues ħajkonna, x'inhuwa se jkunu l-prezzijiet tal-kumpanija u tal- Mill-esperjenza tiegħek imma di jista' jkun hija l-ewwel darba jew one of the rare occasions kif jgħidu l-Ingliżi fej il-gvern kważi ma jistax ikkaxkar saqajh. Inti għandek ħafna esperjenza, issa ovvjament inti taħseb b'mod, anke jista' jkun taħseb b'mod politikament, imma irrelevanti. Imma jibqa' l-fatt leader qisu jien għandi dik il-feeling li dan huwa każ ċelebri. Fejn il-gvern ma jistax ikaxkar saqajh, ma jistax joqgħod jgħid u issa naraw issa għalfejn ma tmissuhomx dawk il-ħaddiema. Dan huwa każ forsi uniku. Li l-intil tal-gvern huwa anqas minn qabel nimmaġina. Għax veru kif qed tgħid inti m'għandux options palma forsi kien hemm fil-passat. Jiġifieri rridu aħna nobdu regoli tal-Unjoni Ewropea, nista' ngħid li aħna bħala teknokrats, jiġifieri aħna u l-management team diġà tlajna nkellmu il-director tal-competition. Fliju. Fliju. Jiġifieri hemm dak id-dialog għaddej, jiġifieri nafu x'huma regoli il-restructuring plan li se jsir implementation plan huwa mfassar fuq dawk ir-regoli. Qabel ma kellimt lilek intervistajt il-Dominika Zoppardi tal-Alpa kien pjuttost diplomatiku, differenti mill-Dominika Zoppardi li naf tliet xhur ilu, imma xorta waħda kien Dominika Zoppardi tal-Alpa. Ċertament dak kien di kienet il-union li xprunat ċertu ħanidu hekk deċiżjonijiet. Illum meta tħares lejn it-talbit tal-Alpa, kif tikkonsidrom? Farfetch, kif jgħidu l-Ingliżi, esaġerati,
kienu tal-moment irrazzjonali, razzjonali x'kienu? Jiena naħseb li qed nipprova nagħmlu le Malta huwa nkunu objective kif jista' jkun. Jiġifieri illum jafu, naħseb Dominik jafu, l-piloti jafu, b'doti jafu. Li jekk inħarsu lejn conditions li għandhom huma u anki forsi il-working practices u nagħmlu paragun mal-bdoti l-oħra li hawn, aħna rridu nkunu in line ma' dawk. Għax qegħdin kompetu fl-istess suq. Ġieli utili ngħidu għax aħna tal-istat ejja ma tagħtux każ hawn ma nagħtux każ tal-working practices u l-proċess li hemm għaddej bħalissa huwa diġà spjegajt li aħna għandna x-xogħol li huwa u l-xogħol tal-bord huwa li nippreparaw management team. Issa għandna management team fosthom barranin u anki Maltin u nisperaw li ħanżidu n-numru tal-Maltin tal-waqt. Issa, huma qed jaħmu skont pjan. Aħna rridu nsegwu dak il-pjan, il-pjan rrid jagħmel sens kummerċjali u dak huwa xogħolna. Ma Dominik Azzopardi ma reservax il-pożizzjoni tiegħu biss fuq il-pressjoni tal-piloti jew fuq il-pressjoni tal-bdoti, jiġifieri il-kundizzjonijiet tagħhom, da qabeż il-limitu, il-limitu u beda jitkellem fuq l-MIA, beda jitkellem fuq il-cargo, beda jitkellem fuq elf mitħaġa, beda jitkellem fuq il-ground handling, da id-deċida li jitkellem fuq affarijiet oħra. U hemmhekk forsi ma kienx mistenni li jitkellem. Intom kif rispondejtu dal-affarijiet? Jiena naħseb Dominika Azzopardi hemm dialog mal-Alpa. Kien hemm workshops fejn jipparteċipaw. So jaf l-objectives tagħna, rridu veru biex innaqsu l-ispejjeż, rridu narġa' nnegozjaw il-kuntratti tas-supplies li għandna. Rridu mhux biss ġibir numru ta' ħaddiem, ma' dawk ukoll u jaf li hemm dawk in-negozjati għaddejjin. U ovvjament huwa bdot ġew pilot, ġifieri dak huwa xogħlu. Issa il-montantil li kull jun li għandha fil-management kulħadd jaf dak huwa xogħol ta' management. Ġifieri dover tagħna li nżommuhom informati u nispjegaw id-deċiżjonijiet. Imma id-deċiżjonijiet fl-aħħar huma tal-management ovvjament la jiġu approvati wkoll mill-bord. Fadilna żewġ minuti u jekk ma nistaqsix din mistoqsija jgħidu ara dak ma staqsix din mistoqsija. Kien hemm ovvjament għa kbira fuq il-fatt li ġew ingaġġati numru ta' barranin bi pagi internazzjonali. CEO 9 miljun euro, Philip Saunders xi ħaġa oħra, dawn huma pagi jista' jkun normali fis-suq internazzjonali, imma ovvjament f'Malta mhumiex normali. Huwa ġustifikat li nġibu l-barranin, m'għandniex Maltin li jagħmlu dan ix-xogħol se nibqgħu nargumentaw li dawn huma n-nies li jistgħu jiftħulna l-bib? Kif spjegajt, hemm Maltin fil-tim u Maltin li ġew appuntati issa u ħajjiġu appuntati dal-waqt. M'hemmx dubju lan tagħna u jkollna tim Malti. Però biex ikollok change management mentality, kenna bżonn ideat ġejjin minn barra fis-sens ta' ma nkunux fissati biss fl-ideat tagħna u t-tim li qed ibiddel l-management huma tim li huma permanently barranin. U anki dawn li qegħdin hawn għal ftit xhur. Issa qed niżgħuhom it-tnejn biex ikollna dan il-movement, ġifieri dal Mr. Davis jgħid cultural transformation, ġifieri fej il-working practices tagħna ħajkunu rinnovati. Issa dan il-mod ħannaqsu l-ispejjeż. Issa sekund hemm moment ovvjament il-Maltin jistgħu mhux biss jihdova ma anki l-ħar mistoqsija u fil-qosor ħafna. Meta kellimtek xi xarejn tliet xhur ilu, kont kawt ħafna fuq il-possibilità ta' suċċessi jilla Malta tkun tista' tirpilja, tkun tista' tagħmilha din il-biċċa xogħol. Mod telegrafiku, mod qasir. Inti fiduċjuż li dawn riformi se jaslu biex l-Ar Malta tissalva? Importanti li naslu mal-unions fuq il-numru ta' nies li rridu naqsu u sodisfatt li hemm idejat tajbin li nkun nista' nkabbru ir-revenue base u ovvjament fi żmien ta' 4 snin niġu profitable. Louis Farrugia kelli waqfek għax il-ħin skadinna, nispera fl-interess ta' kulħadd li jinna x'ne nagħmlu reformi fl-aħħar mill-aħħar biex niggwadanjaw il-konna aħna u li l-Malta tibda tagħmel profitti. Ringrazzjak tal-ġejt reporter.